Min din is-sena daħlet fis-seħħ żieda oħra fil-pensjonijiet, din hija tieni darba wara kwarta seklu li dan il-gvern żied il-pensjonijiet bl-ewwel żieda kienet is-sena li għaddiet. Fost l-oħrajn se jkun hemm titjib fil-pensjoni ta' madwar 2800 koppja miż-żewġin wara li s-sena li għaddiet kien hemm żieda sostanzjali fil-pensjoni tar-romol. Dawn jaraw żieda ta' €4 fil-ġimgħa flimkien ma' żieda tal-għoli tal-ħajja. Fun News Breakfast is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Mark Mussu sar li l-miżuri li tħabbru qed jolqtu firxa wiesa ta' pensjonanti. Dawn il-5.75 ħajitħallsu wkoll lil dawn il-pensjonanti li huma miż-żewġin. Ġifieri. U daw ħajjaħduhom nhar is-Sibt li ġej. Ġifieri nhar is-Sibt li ġej sa jkunu qegħdin jirċievu din iż-żieda ta' €23 kull 4 ġimgħat għax aħna il-pagamenti nagħmluhom kull 4 ġimgħat. Dwar l-għajnuna supplementari Mussu saħaq li fil-waqt li qabel dan kien jingħata l min jkollu dħul ta' mhux aktar minn €11,000, issa s-ceiling żdieda €13,000. Iż-żieda fil-benefiċċju ta' dawn dvarja minn madwar €2.50 u €4.40 fil-ġimgħa. Huwa fisser ukoll kif għall-ewwel darba se jgawdu numru ta' pensjonanti ġodda li jistgħu jkunu għadhom f'impjieg hekk kif is-ceiling ogħla għal 13,000. 13,000. Għax is-ceiling issa twessa għal 13,000. Dawn ukoll matul din is-sena sa jkunu qed jibbenefikaw għall-ewwel darba minn din l-għajnuna supplementari għaliex qabel kif kont qed ngħid ma kienx titħallas lil dawk li jkollhom dħul li jeċċiedi 11,000. 22,000 pensjonant li jdaħlu sa €13,000 fis-sena se jgawdu wkoll minn tnaqqis fit-taxxa li jlaħaq sa massimu ta' €585 fis-sena. B'din il-miżura €7 miljun se jingħataw lill-pensjonanti u 9,000 mhux se jibqgħu ħallsu taxxa. 11,000 pensjonanti ieħor se jgawdu minn żieda fl-għajnuna supplementari. Mark Mussu saħaq li tul din l-ewwel ġimgħa tas-sena se jibdew jintlaqgħu l-applikazzjonijiet. Kien jaqbes 11,000, jaqbes 11,000, imma mhux 13,000 li għadhom ma tħallsux iż-żidiet għax dawn naturalment għadhom irridu japplikaw għall-ewwel darba l-benefiċċju matul din il-ġimgħa l-ewwel ġimgħa tas-sena ħanajtek qegħdin nilqgħu issa dawn l-applikazzjonijiet biex nibdew nipproċessawhom. Intant saħaq li fl-istrateġija tal-pensjonijiet il-Gvern qed jara li l-pensjoni ma tkunx l-uniku sors ta' għixien għall-anzjani. Il-pensjoni tal-Istat tibqa' tkun sors solidu ħafna ta' dħul għall-pensjonant, però m'għandux ikun l-uniku. U naturalment il-Gvern numru ta' miżuri tajjeb u fosthom din qiegħed appuntu jagħtwa dik ir-rakkomandazzjoni dak il-prinċipju illi għadna.